Fil-festi f'garaġġ f'Ħażabbar intqajna ma' Ġampjer Mifsud li f'dawn iż-żminijiet ta' festi jkun fis-seba' sema juri l-prażepju li jagħmel ta' kull sena. U spjegalna kif ix-xogħol fuq il-prażepju jibda mix-xhur tas-sajf. L-ewwel biċċa xogħol li nibdew nħozzu fuq biċċa karta kif naf jiena u kif qed nimmaġina li qed nara x'qed naħseb li ħajsir is-sena d-dieħla. U minn hemm jibda l-proċess jisu għall-ħabta ta' wissi u ftit qabel u nibda bil-grotta u dejjem nindawwar ix-xogħol kollu għal magħha. F'dan il-prażepju flok il-grotta hemm Marix li hija bħal kamra mwaqqa iżda bil-qasab fuqha. Passjoni li ma bħala urina ċertu dettalji fil-prażepju li hemm pasturi l-ġmil tagħhom. Għalidna kif bil-prażepju jista' juri xena sabiħa u profonda ta' twelid ta' Ġesu Bambin f'Betlem. Bdejt bil-prażepji żgħar daw li ngħidulhom għal tad-djar. Umbat bdejt nagħmel il-prażepju tiegħi id-dar ġo waħda mill-kmamar li għandi id-dar, imma mbagħad ċirkostanzi differenti ma stajx nibqa' nagħmlu hemmhekk, allura bdejt ħriġt barra mid-dar u llum qed nisabbiħ għan-nies u għall-pubbliku kollu li jkun irid jixtieq jara l-prażepju.